Il-politika ta' tkabbir tal-ekonomija permezz tal-barranin ġabet piżijiet kbar fuq is-settur ta' trasport. Dan il-punt ħareġ tul id-diskussjoni li tellet mid-Times of Malta kif iddiskutiet it-trasport f'pajjiżna. Fl-intervent li għamel id-deputat nazzjonalista Adrian Deliant qal il-pis tal-influss tal-barranin biex tikber l-ekonomija illum tħalli reperkussjonijiet mhux biss fuq is-settur tas-saħħa u l-edukazzjoni iżda wkoll piżijiet kbar fuq it-trasport. Qabel ma tagħmel id-deċiżjoni li inti ħatkabbar l-ekonomija bit-tkabbir tal-popolazzjoni, naħsibna f'dik il-konsegwenza. Fl-aħħar 4 snin biss, data pubblikata fis-16 ta' Frar fil-Business Today fost l-oħrajn, żdiedu bejn wieħed u ieħor 10,000 karozza fis-sena. U r-rata taż-żieda tal-karozzi qed tiżdied. Fl-istess intervent Adrian Deliant qal illum għalkemm m'hemmx taxxa fuq trasport, wieħed xorta tjon fuq il-flus fuq il-mediċina kaġun tal-mart li qed iġib it-tniġġis fl-arja. Il-prezz fuq l-ambjent. It-tieni l-ar arja imniġsa fl-Ewropa. Min qed ħallas għaliha? Min qed ħallas għaliha? Jiġri ma nħallas xi ħaġa biex nipparkja biex inħallas mediċina. L-ekonomista Mary Brigulio min-naħa tagħha faħret il-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar il-parkeġġ residenzjali biex anki tittaffa l ġeħteras fost ir-residenti. Anka li għal Adrian Deliant li forsi l-onsa il-residence parking jiġi komplementat b'miżura fiskali, jiġifieri minnu residenti ħajkun b'xejn. Eventwalment mela x'jista' jagħmel il-gvern? Idaħħal sistema illi għalissa b'xejn għal kulħadd. Imma l-menu qed nimmonitorjaw. Fil-kummenti tagħha Mary Brigulio appellat lill-Gvern u lill-Ministru Aaron Farrugia biex jieħu id-deċiżjonijiet meħtieġa. Personali isma' jiena biex nara l-omm ġifieri ħadamel li din dal-barrier u dawk huma argumenti li Preżentament laqas jista' jmur jara l-omm għax ma jsibx fejn jipparkja. Jiġifieri inti titqis m'intix qiegħed f'sitwazzjoni ideali u ħaddaħħal problema. Ekku. Hija sitwazzjoni vera problematika. Intant kien hemm min kritika l-fatt li evidenti li anki l-entitajiet tal-Gvern f'kuntest ta' trasport ma jaħdmux flimkien. Bħala Gvern, it-teamwork mhux qiegħed jemmela għaliex l-istrateġiji li kellna qegħdin jaħdmu kontra xulxin. Jekk laqas indunajna li għandna strateġija li qed tiffoka fuq tant nies u mbagħad żidna allura it-tactical plans kif qed tagħmlhom min jimplementa x'kieku tinduna. Min-naħa tiegħu il-Ministru Aaron Farrugia fil-kommenti li wassal fost l-oħrajn qal li kieku jkollhom jibatulu in-nies ta' kemm hawn bankina mhux tajba kieku jimlewlu l-inbox. Kellhom ngħid isma' ebatuli sinjuri ritratti tal-bankini li taraw minn żmien għal żmien il mhumiex fista tajjeb. Nirċievi jifqgħu l-inbox. Intant fl-aħħar jiem ħareġ li l-fatalitajiet fit-toroq Maltin kaġun ta' inċidenti ta' traffiku żdied b'189% tul is-sena 2022 l-akbar żieda fl-Unjoni Ewropea. Dan apparti wkoll li aktar stħarriġ qed juri kemm żdiedu l-problemi ta' mart mentali kaġuni ta' traffiku li żdied.